Is-sena qed infakru l-bidu tad-devozzjoni f'Malta x'gazzetta tal-epoka Federazzjoni tirrakkonta b'dettall li min dil-kwindiċina li kienet sar f'din il-Knisja f'Settembru 1874 fuq inizjattiva ta' Assis Furjanis Don Emanuele Grek li daħħal id-devozzjoni f'Malta li mbagħad xterdet mal-bqija tal-Gżejjer Maltin. Se jqaddes ukoll il-kappellan preżenti tal-Parroċċa Sakru Kor ta' Taslima Patri Martin Kolejro, Franġiskan. U l-proċessjoni tkun immexxija minn il-kanonku Professur Jonathan Farrugia li huwa kanonku tal-Isla biex nżommu din ir-rabta anki ta' din id-devozzjoni li għandna fil-parroċċi.